Dan il-kurċifiss attribwit lil frate Innocenzo di Petraglia nebbaħ id-devozzjoni għal aktar minn 350 sena. Realizmu u d-dettalji simboliċi tagħha fosthom il-kuruna tax-xewk magħmura mill-frijaj ta' dwili ġibdu pellegrini minn madwar id-dinja. Fil-jiem li ġejjin se tittella sensiela ta' avvenimenti reliġjużi fil-Knisja ta' Ġiżu fil-Belt Valletta biex il-pubbliku jkun jista' jqim il-kurċifiss mirakulus ta' Ġiżu. TVM News tkellem mal-Patri Ramon Farrugia, l-Gwardjan tal-Knisja ta' Ġiżu tal-Belt, li spjega kif nhar il-ħamis 3 ta' April fl-10 ta' filgħaxija l-kurċifiss se jinħareġ u se jitqiegħed fuq l-artal. B'hekk dawk preżenti jkunu jistgħu joqorbu aktar lejn ix-xbija sagra. Fis-7 ta' filgħodu jibda programm ta' qudies il-ġimgħa, jiġifieri bejn is-7 u s-sija jkollna qudiesa kull sija, ikonna break sal-4, però l-Knisja tibqa' miftuħa t-talb, u mbagħad mill-4 sa-8 jerġa' jkollna qudies kull sija b'dik ta' 8 tkun bl-Ingliż. Il-Knisja tibqa' miftuħa t-talb sal-10 ta' billejl. Kompla jispjega li l-ġimgħa jitqasmu wkoll is-santi. Dakinhar inqasmu wkoll is-santi li ġew fihom ikollhom biċċiet ta' tajjar li aħna nkunu missejna miegħu biex in-nies bħala tkompleta din l-esperjenza tkun tista' toħodha wkoll id-dar għad-devozzjoni personali. Apparti minn dan, għal-wiri se jkun hemm ukoll relikwa tal-Beatu Carlo Acutis li se jiġi ddikjarat qaddis fis-27 ta' dan ix-xahar.